Fil-Gażin Nazzjonalista tar-Rabat il-kap Adrian Delija kompla jikkonferma li l-aġenda politika tiegħu hija iddettata mill-ġlied intern li hemm bejn il-fazzjoni tiegħu u ta' Simon Busuttil. Żgur mhux business as usual kif prova jagħti l-impressjoni s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley wara li Delija spiċċa jattakka l-investiment tal-Grupp Corinthia biex jimpika man-nies tiegħu stess fil-partit. Il-ftehim dwar il-proġett tal-Corinthia kien diġà favorih il-Partit Nazzjonalista fl-2014 u tkellmu favorih esponenti nazzjonalisti oħra fosthom Mario De Marco. Mal-Gazzetta Independent, id-deputat nazzjonalista David Stellini, li huwa konsulent tal-Corinthia, spjega li fil-Parlament huwa se jastieni meta jittieħed il-vot dwar il-proġett. Min-naħa l-oħra Delija nfexxjajja tu jattakka dan l-investiment permezz tat-teddid. Taħsbux li ħadd tadduha lix-xahar. Biex jaħbi l-inkwiet intern li qed jaffaċċja, Delija spiċċa jkun isteriku reġa' waħħal fil-Partit Laburista għall-attakki li ġejjin minn ħdanu stess. Fir-Rabat spikkaw ukoll kummenti tal-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla. Psajla li ntuża ferm biex jimbotta l-aġenda ta' Delija reġa' ta' twissija ċara u qiebsa lil dawk li qed jagħmlu ħsara lil-kap. Autogol li jsir b'intenzjoni dak mhu qatt permessibbli. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Partit Laburista reaġixxa għal fatt li Delija attakka l-investiment tal-Corinthia. Il-Partit Laburista qal li hija ħasra li riżultat ta' pika interna il-kap tal-Oppożizzjoni lest jipperikola l-investiment u dak li fil-pajjiż jista' joħloq il-ġid. Delija ma ta' ebda raġuni valida għaliex il-Partit Nazzjonalista llum bidel ta' taħt fuq il-pożizzjoni li ħa 5 snin ilu favur dan il-proġett, anke jekk illum il-pajjiż ġab ftehim aħjar minn dakinhar stqar il-Partit Laburista. L-istess stqarrija tal-Partit Laburista temmet tgħid li mhux denju ta' kap tal-Oppożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet bħal dawn fuq pika interna bejn fazzjonijiet differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.